F'Maastreli f'Ħallija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch enfasizza l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiż b'servizzi tas-saħħa msaħħa, appoġġ akbar għal familji u kwalità ta' ħajja aħjar. Fid-diskors tiegħu il-kap Nazzjonalista qal li ma jrid jara l-ebda familja tbagħat waħedha u sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid tkun qrib in-nies sabiex jiggarantixxi servizzi tas-saħħa li jkunu aċċessibbli u fil-ħin. Qal ukoll li f'jum il-ħaddiem għandhom jitfakru l-ħaddiema li tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol u saħaq li s-saħħa għandha tkun priorità nazzjonali. Dr. Borch kritika lill gvern dwar l-użu ta' fondi pubbliċi fis-settur tas-saħħa u żied li minkejja l-miljuni mit-taxxi l-poplu baqa' mingħajr isptarijiet ġodda. F'dan l-isfond qal li l-Gvern Nazzjonalista jwettaq investiment sostanzjali fis-settur tas-saħħa, inkluż 120 miljun euro għall-Isptar Mater Dei, sptar ġdid fit-Tramuntana ta' Malta b'investiment ta' 160 miljun euro, trasformazzjoni tal-Pawla Hub fi sptar ġdid bi 82 miljun euro u sptar ġdid f'Għawdex b'400 sodda permezz ta' investiment ta' 350 miljun euro. Barra minn hekk semma wkoll proġett imsejjaħ National Health Park b'investiment ta' 20 miljun euro iffukat fuq il-prevenzjoni tal-mart. Dr. Borch wiegħed li mill-Gvern il-Partit Nazzjonalista jinvesti wkoll fil-ħaddiema tas-saħħa, inkluż żieda fl-istipendju tal-istudenti f'dan il-qasam għal 1000 euro fix-xahar. Żied li tobba u speċjalisti Maltin li jaħdmu barra se jkunu mħeġġa jirritornaw Malta permezz ta' inċentiv ta' 5 snin bla taxxa u qal li taħt Gvern Nazzjonalista il-ħinijiet twal ta' stennija fl-isptarijiet għandhom jitnaqsu b'mod sinifikanti. Fost il-miżuri soċjali, Dr. Borch semma wkoll il-proposta ta' Child Trust Fund ta' 5,000 euro għal kull tarbija li titwieled. Rigward il-ħaddiema huwa ħabbar proposta li l-ewwel 10,000 euro ta' dħul minn xogħol full-time u part-time ma jkunux intaxxati sabiex jitnaqqas il-pis tal-għoli tal-ħajja. U akkuża lill gvern li qed juża fondi pubbliċi għal skopijiet ta' propaganda u li qed jonfoq miljuni fuq proġetti li ma jwaslux għal titjib konkret fil-ħajja tan-nies. Fit-tmiem id-diskors tiegħu Dr. Borch qal li l-Gvern Nazzjonalista jkun miftuħ għall poplu b'istituzzjonijiet aċċessibbli u trasparenti u sostna li l-partit għandu l-enerġija u d-determinazzjoni sabiex iwassal għal bidla fil-pajjiż.